Żewġ tirġiel ittieħdu l-isptar Mater Dei wara li weġġaw f'inċidenti separati ta' traffiku. Bl-ewwel inċident iseħħ it-tnejn għal ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar fi triq Villa Abbate f'Ħażabbar. Skont l-informazzjoni li ħarġu l-Pulizija, raġel ta' 36 sena, residenti Marsa Skala, kien involut f'ħabta ma' karozza u van. Fil-fatt, il-vettura li kien qed isuq ta' tip Volkswagen Golf daħlet f'Peugeot li kienet misjuqa minn mara ta' 44 sena residenti iż-Żejtun. Fl-inċident intlaqat ukoll van Toyota li kien ipparkjat. It-tieni każ seħħ ftit tal-minuti wara għal ħabta tas-6:15 ta' filgħaxija fi triq l-Imdina f'Ħattart. F'dan l-inċident kienu involuti motur Honda misjuq minn raġel ta' 32 sena residenti Ħażebbuġ u Nissan Qashqai misjuq minn raġel ta' 42 sena residenti San Pawl il-Baħar. Tim mediku tal-assistenza fiż-żewġ każijiet. Ix-xufier tal-mutur u r-raġel ta' 36 sena li kien involut fl-ewwel inċident ittieħdu l-isptar Mater Dei b'ambulanza fejn ġew iċ-ċertifikati li weġġaw b'mod gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.